Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn tal-MCOST. Int minn inti qed jittella blajnuna ta' Nexus, Domestika, JB Stores u BioCare Academy għal-makeup. Ħafna affarijiet li nibża minnhom, ħafna huma l-beżgħat tiegħi. Sempliċiment wirdiena tbeżżani mhux iddejjaqni. Id-dlam l-insikurtà fil-ħajja. Il-biża jista' ma jeżistix u tista' tirtu. Taf? Ovvjament il-biża' ulieni tiegħi huwa il-mewt bħalma naħseb li huwa il-biża' ta' ħafna nies oħrajn. Jien naħseb jekk ippruvajt nuża l-kidba tiegħi bħala terapija biex innaqqas il-biżgħat tiegħi fallejt. Ma rnexxi li żgur. Allura nipprova u nittama li għall-anqas sakemm imut irnexxieli li nuża l-kidba tiegħi bħala terapija biex naqsam il-biżgħat tiegħi ma' ħadd ieħor, isservini għall-anqas bħala terapija biex forsi sakemm nasal biex imut, għall-anqas inkun elibt ftit mill-biża' tiegħi mill-mewt. Il-medja għandha ċerta qawwa u ovvjament jekk taħdem tajjeb tista' tamplifika dak li jkollok. Didem tista' ġġieli jibża anke jekk ma jkunx jibża. Qed jara film, jaf li film huwa ektjat huwa maħdum, imma xorta tibża. Għaliex int qed tara li kien nifsek f'sitwazzjoni fejn ma tixtieqx tkun int, allura tħossok qed tiddomina l-karattru li qed jibża. Jien naħseb li iva, il-medja għandha qawwa li il-beżgħat tal-bniedem tagħmilhom aktar realistiċi. Il-biża' jibqa' element popolari għaliex il-ħrafa ta' tfulitna, il-ħrafa li tikber magħna forsi bħal beżgħat li uħud minna ma jammettux li jibru magħna ma jispiċċawx il-beżgħat. Il-beżgħat jispiċċaw mal-mewt. U peress li għall-ħrafa ta' tfulitna, dil-ħrafa tikber mal-bniedem u ssir l-istorja ta' tfulitu, il-ħrafa ta' tfulitu, l-istorja tal-bniedem tal-lum. Jien nemmen fl-intelligenza tal-qarrija tiegħi. U inħoss li aktar ma taħbi anki fid-direzzjoni, anki fil-palk u fiċ-ċinema, ix-xena ta' Psycho pereżempju, ix-xena ta' Delitt ta' meta qatel il-mara fil-kamra tal-banju, kull ma ħadet
45 sekonda. L-istess tattika tal-film nemmen li għandha tkun fil-ktieb ukoll. Inqas ma jgħid l-awtur, aktar jagħti ċans moħħ il-qarrej l-immaġinazzjoni tal-qarrej timraħ, tespandi. Qabel kien hemm dak il-biża' teatrali, dak il-biża' ta' zombi, jiġifieri bniedem mejjet li jerġa' jqum. Illum naħseb dak it-tip ta' biża' m'għadux daqstant jagħmel impatt fuq l-udjenza tiegħu. Jien naħseb li il-biża' sar aktar parti mill-ħajja llum, sar aktar xi ħaġa realista. Il-bniedem hu reali, l-ħajja hi reali, l-mewt hi reali, l-biża allura bil-fors li jrid ikun reali. Allura l-aktar beżat li affettwaw il-moħħ illum huma beżat ta' qattila għax taf li tista' tiltaqa' ma' bniedem mhux se tara ebda differenza bejn bniedem normali u bniedem qattil, id-differenza hi fil-moħħ. Xi wassal għad-delitt ovvjament hija kwistjoni oħra, biża' mix-xitan, biża' mill-mewt, biża' fattwali, biża' realistiku naħseb li llum fil-ħajja tal-lum jagħmel aktar sens mill-biża' tal-vampiri, mill-biża' teatrali li kellna fl-imoddi. Nibża' naqa' mill-mewt. Ħatma juhugos milli illi xat mill-familja taħħom ikunni esu, fil-sens tħossa. Bħalissa l-biża tiegħija il-problemi tal-ħajja, fil-sens tal-kelma, trobbija ta' tfal, kif tikkomunika magħhom, għaliex hija differenti minn meta trabbejtina ħafna. Nibża ħafna mill-ġrieden għal xi ħoġ mid-dranaġġ u minn jafqu xi ikunu. Nibża mill-mewt u nibża. Ma nibżaw xej. Nibża mill-ansjetà jiena, jsejħu la klaustrofobja, mill-lu, mill-lift, skont, għamil ħafna affarijiet insomma. L-immut għawil sħiħ, ma nitlux id-dawl, ma nitlux parti minn ġismi, dik jiġik ċertu biża. Palissa fi xoħejt, ma nibżaw minn xej, pero ma ta' kont żgħir. L-ġenituri tagħna kienu jbeżżawna bil-babaw, dal-babaw ma kienx jeżisti, imma insomma jbeżżawna bih. Imma llum fi xi ħin jekk nara xi ġurdien Alla jbierek isu fenek, dak iva jbeżżani daqsxejn. Imma mbagħad ta' naqbad xkup hija xi ħaġa nippruva noqtlu. Nibża hu, mill-wurdin nibża. U mill-mewt nibża wkoll. To the streets where we are one. So many things that want our change, but we just can't get along. We fight over things, use distracts just to prove who's wrong. Turns to day and we search for the shade in every light we find. We cry in the night, destroy our pride, and yet we blame the blind. Do we know what life is worth? Today is the day that we walk to the streets where we take what
do we know what life is for? Today is the day that we walk to the streets where we belong. Take what you need, but you still can't rule it down. Merhaba, Palisa Edal Studio Higher National Diploma in Graphic Design u għadha naħdem fuq proġett ta' comic. L-idea tiegħi hija fuq healthy lifestyle, suġġett tal-comic, qed nifoka fuq sport, peress li t-tfal huma allegri u jieħdu gost jilagħbu, l-isport jistgħu jagħmluh bħala logħob, allura jkun jiġi divertiment għalihom għalhekk għażilt l-isport bħala suġġett. Bażiku tal-kamik tiegħi. Din hija brainstorming minn fejn ġew l-ewwel idejat tiegħi. Bħala proċess l-ewwel bdejt naħdem fuq mind maps. L-ewwel mind map li għamilt fuq healthy lifestyle, l-ewwel idejat li ġew f'moħħi kienu sports u healthy food. Mind map viżwali fuq qatt naraw it-tfal jilagħbu sports differenti u jieklu. Fuq l-istorja tiegħi ħnagħmel ħajja tipika ta' tifla. Minn xint un fil-ħodu sakemm tmur torqod. Ktibt l-istorja mill-istorja, għamilt l-storyboard. Fil-istorja għandi erba' karattri huma l-omm, il-karattru prinċipali li semmejt Emily u l-ħbib tagħha Candice u Scott. Din hija karattru oħra, il-ħabiba tal-main character li semmejta Candice. Din hija l-iskeċ tagħha u hawnhekk qegħdet jgħid għamiltilha l-kulur, għamiltha digital permezz tal-Photoshop. Hawnhekk għandi l-bubbles tal-comics li eżempju jistgħu jkunu meta xi ħadd qed jaħseb xi ħaġa iktar tkun bħal sħab, tkun iktar xi ħaġa qed jimmaġina, xi ħadd irrabjat tagħmel iktar. This in X sharp holding. Proġett ta' Is Shade. Il-membri qegħdin jiena fuq il-kant u fuq il-gitarra, Billy Lee, Carl Dingley fuq il-drums, Nick Valencia fuq il-bass. Individwalment aħna għandna ndoqqu ġifieri fuq 10 snin, 12 sena hawnhekk. Il-band ilha għaddejja bħala nies ilna għaddejjin xi sena u nofs u bħala Is Shade bħala l-isem bħala tal-band ilu għaddej sena. Barra man nies kulħadd jaf bih ilu sena. Aħna qegħdin nippjanaw illi ndoqqu anke forsi barra minn Malta, nagħmlu aktar performances Malta, nagħmlu xi recordings,
namlu xie performances fuq television forsi, daħlu ktar media. Muzikament jinspirana xie band zohra forsi, u muzika u artisti oħra li huma stil tal-lum forsi, li biex iktar naraw n-nis xiktar jiridu. Imman bat naraw u koll li forsi 1950s, 40s u nka aktar qabel biex naraw xi bażi wkoll aħna. U lirikament aħna ninspiraw ruħna mill-affajiet li jiġru kuljum u l-sitwazzjonijiet li naffaċċjaw kuljum. Iktar ħaġa li bżżani forsi li nispiċċa ma jkollix ħin ndoq. L-affarijiet li kienu jibżaw fil-passat, illum il-ġurnata ċertu affarijiet ma tantx għadhom jibżaw minnhom. Illum il-ġurnata aktar pereżempju jibżaw jew ħadd ispiċċa d-dinja jew xi marda, affarijiet hekk. Bħala band Ace of Shade aħna l-proġetti u l-miri tagħna fil-futur li bħal speċi aħna issa wkoll għaddejjin b'ħafna performances u hekk kważi kull ġimgħa qed ikollna. Bħala performance aħna fuq stage toħloq differenza il-location tal-post ukoll, il-palk kemm kbir, kemm żgħir, in-nies minn hemm. Hemm ħafna affarijiet li jħolqu performance differenti u esperjenza dejjem ġdida minn waħda l-oħra. Eżempju, tkun fuq xi stage kbir u tkun xi festival fejn hemm in-nies, hemm bands oħra qegħdin jipperformjaw jew artisti oħrajn. Iktar forsi ma jkunux jafu bik in-nies, allura in-nies iktar jibqgħu lek forsi ċassi u inti jisek ikollok ċertu biża illi ha mhux se teġobhom jew xi ħaġa. U xi ikun stage żgħir jew xi ħanut żgħir pereżempju u jkun hemm in-nies jafu jiġu iktar għalik. Allura iktar ikun hemm ċertu relazzjoni bejn il-band u n-nies iktar inkunu connected flimkien, inka nitkellmu magħhom, nitkellem magħhom fuq l-stage u inka ngħaddu xi ċajt. Pereżempju, nieħdu piċir, kultant iħu piċir iktar f'ambjent żgħir milli ambjent kbir bħala relazzjoni. Imma mbagħad stage kbir hemm esperjenza enormi differenti. Naħsibx fuqha u tgħaddi ġurnata b'ġurnata. L-omm qed nipprova insolvi dik il-ħaġa li qiegħda ddejjaqni wid Bezzani. U meta ġieli li ma nkunx nista', nipprova nagħmel jiena ruħi b'affarijiet oħra biex ngħid intaffi ftit. Ma nilebix, nipprova naħrab minnha kemm jista' jkun. Issa sirt nelibhom differenti għax naf li huma żgħad beżgħat huma x'in huma. Il-moħħ kollox irid ikun xejn iktar, it-tabib jgħin, imma jiena sirt nirraġuna iktar li il-moħħ kollox. Propjament, ma tantx jaqbadni biża jien, imma ġieli jaqbadni biża, għax da kulħadd jaqbdu biża, qabdu Kristu meta kien fl-Ur tal-Ġetsemani. Nelebhom pereżempju mill-wurdin hu nagħmel kuraġġ noqtola għax ikolli t-tifel tat-tifla żgħaj jibża minnha hu nagħmilu l-kuraġġ biex joqtola hu. Għana meta l-muħ qed ittieħ xi ħaġa jkrija dak li jixtiequ, jgħal jiena rasu u tinsa. U l-mewt ngħid ikret naċċetta. Għax kulħadd għalhemmu. Meta kont żgħir, il-biża kont nelle bajjin pereżempju. Kont moħħ ir-rieħ, nagħtu iva. Speċi għal fejn għandini bżajjen hu. Imma mbagħad inti tittaraf. Kif se telib dak li ħin, jekk inti qiegħed belqiegħda tara tiġi ħsieb u dan, u kulħadd taħseb li għandu delizzju, u d-delizzju huwa li tmur u tipprova tagħmel xi ħaġa bih
U l-moħ jaljena rasu għax il-moħ, għax il-biża huwa l-moħ. Dan il-post propjament jismu eżatt Naval Detention Barracks ta' Kordin. Dam jopera tul ta' żmien kważi seklu. Ħajna li l-proġett li kellna hawnhekk għal dan il-ħabs kien importanti li jkollu anki għajnuna mill-Unjoni Ewropea. U dan huwa wieħed mill-proġetti li qed nagħmel bħalissa. Xtaqt minn dejjem intella walkthrough. Fejn in-nies huma ħafna inqas għandek forsi maximum ta' 20 nies, 20 ruħ, jidħlu through il-walkthrough u jaraw xi ħaġa li hija iktar fuq livell personali. Illum qed nistudja s-sistemi ta' reġenerazzjoni ta' proġetti li huma impossibbli nistgħu ngħidu. Il-proġett tal-ħabs fil-fatt huwa wieħed minn dawk li huma diffiċli ħafna. Għaddejna minn proċess anke Malta fejn irridu nsibu riabilitazzjoni ta' daw l-postijiet li huma daqshekk diffiċli biex tirriabilita u dan huwa wieħed mill-kandidati, wieħed mill-proġetti clou importanti li għandna f'pajjiżna. Kienet bil-Malti, kienet heavy, kien hemm ħafna forsi makkabritajiet u kienet dem u ħafna affarijiet oħra. Kien hemm żewġ fatturi importanti fil-ħabs li għenuni biex iktar nażel il-post. Proġett li għamilna mal Hibernians, yes Hibernians ovvjament u anke l-Kunsill Lokali tarħal ġdid, dan il-proġett sapruħu bħala wieħed mill-iżjed proġetti importanti pilota anki fuq livell ta' Unjoni Ewropea. Ħabs inhala ovvjament minħabba li s-servizzi telqu minn Malta, fl-aħħar nett imbagħad intuża anke bħala kumpless sportiv. U naħseb li hawn kienet l-idea tajba fejn il-kumpless sportiv daħal tajjeb bħala użu għal dan il-ħabs. Kif hemm entrance hemm entratura hemm ukoll exit. Dak huwa importanti għax ma tikrejax traffic. Il-post il-make-up tiegħu biex tagħmlu tal-waħx ma kienx ibbażat fuq ħafna affarijiet li tittamel inti, allura mingħajr ma trid jisni naqqas dawk l-ispejjeż. Storja partikolari hija tal-ħabs innifsu kif inbena. Parti minnu kif qed taraw il-parti ta' wara hija li hija restawrata biex issir mużew, il-mużew se jitkellem għalih. U se nagħtu l-istorja ta' kif ġi arkitettonikament żviluppat. Hawnhekk bħalissa qed jintuża wkoll permessi ta' filming. U ovvjament huwa parti mir-rekreazzjoni tal-post, ġifieri jgħin ukoll anke fid-dinamiżmu ta' kif jintuża l-post. Kellu wkoll atmosfera ta' kuruturi. Fejn inti mingħajr ma trid, in-nies ħajkollhom jiġu wara xulxin. Mhux jisek għandek a bunch of people 20 ruħ ħdejn xulxin għax il-feel esperjenza tonqos.
li għandhom biex jalmuhom, nitlu wkoll fiskambi oħrajn ta' kollaborazzjoni mal-industrija, ħalli naraw li l-istudenti li qegħdin jitgħu. Flimkini li aħna l-erba koll għandna background differenti ħafna, mużikali, b'eżempju Robi ħab ħafna blues. Waħda mill-ambizzjonijiet tagħna wkoll hija forsi li nbidlu daqsxejn il-kultura mużikali wkoll ta' il-kultura Maltija fuq il-mużika lokali.